Lura hawnhekk fuq il-mejda u minn forsi kienet isegwina wkoll dakinhar jum l-elezzjoni meta jiena u Lon konna hawnhekk qegħdin nagħmlu programm speċjali. Fl-aħħar spiċċajt ma' Dr. Steve Borch. Ovvjament dakinhar ma' Dr. Steve Borch tkellimna fuq xi pubblikazzjonijiet li ħareġ u li għandu wkoll għall-futur qarib. Imma llum ħanitkellmu fuq suġġett, ovvjament Dr. Steve Borch huwa storiku, jiena nsejjaħlu. Meta nintaqa' ma' Steve jiena naħseb huwa l-inqas ħin li nitkellem, għax tant nieħu gost nisma' propju minn fom Steve Borch ir-rakkonti fuq kollox. Allura dan huwa llum huwa privileġġ għalina u għat-telespettaturi tagħna li qed magħna Dr. Steve Borch. U llum imma ħanitkellmu fuq Marsa Scala jew Whitty-Line. Issa korreġini inti u ta' parsi qegħdin nitkellmu bħal meta ġieli nargumentaw naqra wkoll jiena u Steve. Dejjem jkollu raġun. Sabaħ kollox iżomm il-konverzazzjoni ħajja. Jiena l-ewwel ħaġa qrajt ħafna mill-kodba ta' Steve. Huma interessanti immens. U naħseb li għamel Steve ftit nisablu għax li kieku ma ddokumentax ħafna mill-istorja ta' Malta konna nitilfuh. Però llum flimkien ma' Steve naf li għandek attività propju fit-tmiem dil-ġimgħa u ġvera. U l-attività hija jgħidli inti fuq Whitty-Line kif ħanajdula jew Marsa Scala. Ngħidu Whitty-Line imma naslu għaliha. Qabel xejn insellem il-min qed jarana tajjeb. Fidejk Steve. Huwa pjaċir tiegħi dejjem li nkun fuq il-wan. Nibdew minn hawn l-Università ta' Malta kellmuni lili għal l-inizjattivi tagħhom u involuta wkoll il-Knisja ta' Malta. Għaliex jixtiequ li l-memorja kollettiva ta' Whitty-Line isir attentat biex tiġi miġbura qabel ma tintelef. U r-raġuni hija li avviċinaw lili mhux biss għax jiena akademiku, imma għaliex familti ilha Whitty-Line mill-1902, jiġifieri 124 sena. Meta kien hemm ma' 60 ruħ jgħixu. Jiġifieri meta xi ħadd li jkun wasal Whitty-Line 4 snin ilu jew il-bieraħ għalkemm ikun joqgħod hemm ma jkunx jaf in-nies l-antiki ta' Whitty-Line. Ovvjament naħseb dakinhar il-popolazzjoni ta' Whitty-Line ma kienx kbira nassum. Le, fil-fatt biex inwieġbek dwar li ma huwa l-isem, Whitty-Line kienet il-parti il-qadima fejn kien hemm id-djar imissu ma' xuxin, jiġifieri djar it-tessut urban ngħidulu, mit-triq il-qadima ta' Ħażabbar. Fil-fatt kien jisimha triq Ħażabbar. Okej, minn meta niżlu Ħażabbar. Mit-triq il-qadima. Hemmhekk kien Whitty-Line. Għaliex għax bejn Ħażabbar u Whitty-Line mit-triq il-qadima hemm Whitty-Line. Okej. Huwa Whitty-Line. U hemmhekk onest miegħek, jiena m'għandix vizzi, naħseb hekk irreferejt għaliha bħala Marsa Scala darba f'ħajti. Anke Whitty-Line. U aħna il-Whitty-Linein hekk ngħidu, imma meta it-timijiet pereżempju tal-futbol u water polo huma Marsa Scala. Imma meta nitkellmu bejnietna dejjem ngħidu Whitty-Line. Imma li ġara kien li l-bini jinfirex u l-parti tal-port ta' Whitty-Line li fuq il-mapep kienet Marsa Scala, fejn mexa l-bini beda jsir parti minn Whitty-Line. Allura Whitty-Line illum tkopri huwa wieħed mill-ikbar postijiet ta' Malta llum, ġifieri mis-60 ruħ meta marru l-antenati tiegħi il-Bużnan. 60 ruħ kienu jgħixu. 59 fl-1901. Ġifieri il-Bużnannu tiegħi miż-Żejtun niżel u l-kliem famuż ċelebri tiegħu ġifieri missier in-nannu Żaren. Tajjeb, kien qal Whitty-Line hemm ħafna ħut imma m'hemmx min jaqbdu. U sabu remissa ġew hemmhekk u taw għas-sajt, jiġifieri jien minnaħa ta' Whitty-Line minnu Whitty-Line bħali jaf li r-razza tiegħi minn Whitty-Line kienu sajjieda tar-rużun jgħidulhom. Rużun mhux tas-saqaf għax xbajt ngħid lin-nies, rużun huwa tip ta' ħuta, tip ta' tirda. Ara u hekk qegħdin naraw ukoll. Jiġifieri l-ewwel nies kienu sajjieda bekk aħna ngħidulu hemm. Jekk immorru żmien il-qedem aħna għandna anki katakombi ta' żmien. Imma sejja nitkellmu x'aħna imma fl-epoka moderna, kombinazzjoni nirreferi dak ir-ritratt. L-attività hija biex tiġbor nies li kellhom rabta ma' Whitty-Line. Jew Whitty-Linein, jew nies tas-sajf. Dak li qed naraw hemmhekk huwa meħud fil-bidu ta' snin 70. Huwa Joe Patch kien żabbari u kien magħruf ma' Malta kollha għal li jodos mingħajr ċilindri u jaqbdu l-ħut. Jiġifieri dak il-ħut mhux ħassibu llum, dak qiegħed
meħut iż-żonqor. Iż-żonqor futilajn, ġifieri fil-bidu ta' snin 70. Allura dawn ritratti bħal dawn jenuna qabel xejn biex nibnu taraw hawnhekk qegħdin iż-żonqor ukoll u qed tarawh wet iżhom ċerna u liħor iżhom xi ċerna jew fellus ta' ċerna. Mela dawk il-ħut kien jekk tqablu mal-lum kien abbundanti. Jiena trabbejt hemm u jien niftakar, all right, li meta nimxi ma' xtajta għaliex ommi kienet tgħid li meta timxi ara xem fil-baħar, tara xi qarnita tila l-art mal-blat. Illum mhux ħassibu, tara l-grottli. Ġifieri jiena dawk il-kodba li semmejt fil-bidu dwar il-poplu Malti, il-Maltin, niktibhom għaliex jien trabbejt man nannu tiegħi li qed taraw hawnhekk Zaren, Bonnici. Li kienu wieħed mill-ewwel mela li kienu fl-1902 il-Bużnannu niżlu hawn kien tifel hawn tarbija. U hemmhekk b'nassa tal-qarnit. Issa inkun sejra żball. Jekk tippermettili. Dan ritratt għandu ċertu importanza għaliex għax huwa l-uniku ritratt li għandna tan-nannu qed jistat. Għax l-isfida kienet li peress li kienu tista' tgħid foqra, in-nannu mhux ħajqumur jixtri kamra tar-ritratti, dik ħaditulu il-mara ta' ibnu li Ingliża u kellha kamera. Jiġifieri aħna rridu jiġu n-nies jew minn witilajn bantenati li jmorru żmien li għandhom ukoll xi stejjer jew ritratti ħalli jiġu digitalizzati bi-scanner nhar il-ħamis fil-għaxija mill-università. U l-kopja digitali li tkun ta' standard arkivistiku ħanadduhom lill-Arkivi Nazzjonali ta' Malta. Biex nibnu il-passat ta' Witilajn li l-lum madux magħna, il-Witilajn inbidel, il-lum hemm kważi 20,000, hemm iktar minn 20,000, hemm 18,000 residenti permanenti. Fil-fatt anke fl-aħħar elezzjoni Witilajn kellu jinqasam fit-tnej. Skemmu kbir. Ġifieri mela jiena meta kont tifel tal-linja darba fis-sija kienet biex imur ir-raba skola s-seminarju jekk titlifha tittara x'ħatam. Żmux ma kienx hemm daqshekk popolazzjoni. Jien kont sansaqsik. Inkun sejra żball jekk ngħid forsi qabel kien anke posta villeġġatura. Hawnhekk kien hawn fil-fatt in-nies tal-villeġġatura sissa għaddowli u ħajġibu ritratti għax kienu iktar sinjuri kellhom post tax-xitwa. Ħafna minnhom mill-kottonera tajjeb. Allura forsi kellhom ukoll kamra tar-ritratt. U kellhom ċertu status. Iż-żonqor mal-baħar kellhom ishom palazzini dat-tip ta' nies. U nies li kienu fil-Parlament, fis-Senat Malti, importaturi li huma sallum familtom. U dak iż-żmien kien taw il-klassijiet soċjali. Appuntu, u fil-fatt jiena nħossa dik għaliex fid-diskors tiegħi ħanejt li kien ikun hemm il-klassi soċjali nies tas-sajf u man nies ishom il-puliti u jiġu libsin bil-kappell u puliti, in-nies tar-raħal ħafjin u l-litterati. Imma jiena l-iktar li interessani n-nies tar-raħal, il-demmi, all right? Li kienu nies tas-sajt, in-nanna kienu ġejja minn familja ta' bdiewa. U aħna tinsix li il-darba kien hemm ħabib tiegħi biex jinkini kien xlukkajr u għadu xlukkajr, għalli intom raħal bla identità. U ħatta lija, għax mhux vera l-identità tal-lok ta' post tibnija b'riċerka assidjuża, intelligenti, u ġala darba tibni din il-memorja tagħti identità xi nies tibda tidentifika. Tgħid ara ma kontx naf li Witilajn wieħed minn iktar postijiet li n-nies kienu jagħmlu il-melħ u l-melħ. Witilajn kienu jagħmlu l-melħ. Mimli salini tal-melħ, aħna għandna postijiet, pereżempju l-ponta ta' Żonqor għandek zaqq it-tajr. Dumma, jew madu. Naqas imma minn tħanna fl-Unjoni Ewropea, għax l-Unjoni Ewropea bidlet ċertu standards anki s-sajjida flok jitfaw il-melħ, jitfaw il-siġ. Dak qed taraw il-Witilajn, bir-rabba tiegħu illum mibni. Hemmhekk fiċ-ċentru qed taraw fej imbniet il-Knisja Parrokjali ta' Sant'Anna, dak ittieħed fis-snin 40. Qed taraw il-malu u qed taraw kollu raba. Ir-raba in-naħa tat-Torri ta' San Tumas, ir-raba kien hemm aħna ngħidulu l-abjad. U r-raġuni kienet li l-ħamrija kienet bajda, tajba ħafna l-Arabali u t-tadam, illum bini. Imma jien niftakarni nitpaxxa
nara ixtili tat-tadam u tal-qarabali u kif qal li ħabib tiegħi bidwi għaliex ix-xemx l-ħamrija bajda ma taħtafiex u allura jagħmel iktar. U pereżempju Witilajn l-identità kulinari tagħna l-ikel minnu minn partijiet oħra ta' Malta, pereżempju inti nislek mill-Marsa. Tajjeb, was probably li jintom ma kontux tiklu bħanna pulpetti tal-gambli, ir-raġuni li tant kien jagħmel gambli Witilajn fil-port għaliex hemm is-sodot tal-alka li ommi u nanna u bużnanna kollha bil-koppini jagħmlu l-gambli. Kif titlaqi min imur flokka jibqa' jagħmel il-gambli. Jibqa' jaqbad. Allura l-gambli tinqabad għall-ixka biex tmur tista' jaqbdu ħud kbir. Imma tant kien ikollok li tagħmel il-pulpetti tal-gambli. Pereżempju aħna konna nagħmlu ma semmejtx il-qarabali, kienu jagħmlu l-pulpetti tal-fjur tal-qarabali Witilajn u daw kieku xi ħadd ikun jieħu inizjattiva mill-aspett kulturali. Hemm bżonn inqajmuhom dawn l-affarijiet għaliex dan huwa parti mill-identità tagħna, Ġosett. Issa, li xtaqt ngħidlek Steve anke l-benefiċċju tat-telespettaturi li qegħdin jarawna, min forsi jaħseb li għandu xi ritratt li huwa ta' interess għalik, x'jista' jagħmel nhar il-ħamis? Kull Issa nkomplu ta' bis-suġġett. li jidher Witilajn kollha interessanti. Pereżempju, ħabiba tiegħi li hija Ingliża ta' Malta, ġifieri ż-żewġ ġenituri huma Ingliżi. U hi twildet Malta, taf il-Malti iktar mill-Maltin li jitkellmu bl-Ingliż, għax tafu sew il-Malti, daqs il-Maltin. Ġenituri it-tnejn Ingliżi, imma Maltija Ingliża ta' Malta. Missiera kien buaddas mal-Royal Navy. Kif spiċċa kien buaddas f'Witilajn, il-qiegħ il-baħar kien jafu. Mela jħattina xi ritratti. Biex nimlew dik il-parti, rajna Joe Patch bil-ħut li kien jaqbad. Dak għadna fis-sebgħinijiet. Missiera ħaġġibilna ritratti missiera fis-snin 60 kien waqqaf il-klabb tal-qluħ tal-jibburdjaw. Ara kemm interessanti, dan huwa lejl 1905 Marlon. Dak huwa dawret il-maluq, qed tara dawk in-nies. Dak jew qed ifittxu l-artzell għax kien mimli anki jien kont imur moħħti bil-mimli. Jiġifieri hawnhekk fejn, Steve? Hemmhekk in-naħa ta' ġewwa ta' Witilajn, hemm barra qed taraw l-erba' tidjar li kien hemm dak li huma in-naħa taż-żonqor. Ma stanna xattar l-naħa ta' ġewwa ta' Witilajn li in-naħa ta' ġewwa lejn fejn hemm il-bandli. Okay. Jiena ngħidlu kważi issa sirt ngħidlu hemm it-tokk fejn qisu. Imma aħna għalina ċentru huwa l-pjazza tal-Knisja. U hija li ftit lil U dik id-dar li qed taraw fuq wara, dik rajt il-kuntratt tagħha, dik aħna nistgħu tilgħin idlu ta' Maref id-dar, dik rajt il-kuntratt inbniet f'xi 1570. Dik id-dar kbira li hemm wara l-Knisja. Rajna ritratt jista' jkun fil-bidu jekk forsi jirreġija. Ma jidhirlix. Imma dik inbniet 6 snin wara l-assedju, ftit wara l-assedju l-kbir. Aħna hemmhekk dik il-parti fejn rajna dawk in-nies magħrufa għaċ-ċkal. Iċ-ċkal huwa tip ta' krustaċi li jikber u jgħix fil-ħama. Crayfish bl-Ingliż. U kruċjati x'inhuma? Ir-razza tal-familja bħalla Awwista, bl-Ingliż jgħidu l-lobster. Le, mhux ħut, krustaċi. Ħleq tal-baħar. Mela parti l-ħut inti għandek id-dut, għandek il-vertebrei, għandek il-krustaċi, il-molluski li aħna nidulhom bil-Malti frott tal-baħar. Issa, il-krustaċi jinqasmu f'gambli, jinqasmu fiċkal. U għattina li hemmhekk kontu ssibu ħafna. Konti, għax l-għonet kien hemm ftit min nies li jiġu. It-tieni kien il-baħar ma tantx jinżlu fuq ħlif sajjieda. Ħanejdlek, meta fis-snin 60 in-nies tas-sajf waqfu klabb biex imorru bil-qluħ jibburdjaw. Min kien minn Witilajn, bid-dajsa mhux ħajmur jibburdjaw jaqbad il-ħut, għax sajjieda kienu. Ġifieri kien hemm dik id-differenza. Imbagħad anki t-tim ta' water polo ta' Witilajn, missieri għalli għafrillu kien jilab ma' Witilajn water polo, imma ġeneralment kienu n-nies tas-sajf, apparti l-ħabib kbir tiegħi minn Witilajn Salvo de Bono li kienu mbagħad mar mal-belt u ħallik ħalli nsemmuha dik. Tajjeb, imma kienu it-triq taż-żonqor, in-nies taż-żonqor jilagħbu water polo. F'Witilajn iż-żonqor jien kont coach tan-nursery, tajna żewġ captains lil Malta fil-water polo. Kważi ħadd ma
jatina rikonoxximent lil Joseph Caruana Dingli u Paolo Privitera. Dawk ma Marsa Scala ma Witilajn bdew. Għax taf xiġrilek, Josette, meta inti ma tkunx gburi b'dak li għandek, ħaddieħor jħodulek. U ħaddieħor jgħidlek imma dik tagħna, le, dan huwa wirt tagħna. Għandna nkunu gburin dak li hu tagħna. U ngħidu lil kulħadd. Dan jagħmilna distinti minn ħaddieħor u din l-attività kważi rispons fenomenali. Issa ħankun daqsxejn taf kif inħobbu aħna nitkellmu naqbdu naqra ma' xulxin. Mhux hekk. Għax jiena naf li Steve, qed ngħidlek jiena wis nieħu gost nitkellem ma' Steve. Għax xi ħaġa ħadd tieħu minnu żgur. Steve, ovvjament inti għatli li da mit-senilu kull ma kien hemm hemmhekk 60 ruħ, ejja ngħidu 60. Mal-120 sena. Mal-120 sena ilu. Issa, illum il-ġurnata nafu li kiber ħafna Witilajn. Ħafna nis ġew joqogħdu hemm minn postijiet differenti. Issa, minu propja minn Witilajn, minn għandu l-ommu l-missieru minn Witilajn, jew minn għex hemmhekk? Di tkun għex hemmhekk imma anki minn in-nies li kienu minn Witilajn u marru b'nadi oħra anki hawn minn Marawdex. Imma dawk jibqgħu minn Witilajn. Pereżempju jien inkun qiegħed ġo xi raħal ieħor u jkunu jafuni minn Witilajn, jiġu jkellmuni jgħidu li aħna nafuk tifel, aħna bħalek minn Witilajn. Għaliex? Għax meta kont żgħir jien konna noddu ftit mijiet. Mela aħna isnu għandna DNA, nafu bil-razza u bil-redika li xuxin. U hemm ċertu rabta bejnietna li aħna kellna passat komuni li meta inti dik hija l-purċissjoni ta' Corpus Christi. Mela, dawk in-nies li qegħdin għall-kub tiegħhom u fuq ix-xelluk fuq wara qed taraw ġej il-baldakkin. Tajjeb, dik hija triq il-bidu, l-lum hija ta' triq Sant'Antnin. Wara l-baldakkin hemm il-venda taħdejn il-bandli ta' Witilajn. Iġifieri kollu nbidel, imma jiena ovvjament għaraftu. Iġifieri ġefem li eżatt ħalli nidħol fil-picture u fejn għatem. Mela, hekk qed taraw dawk il-assasini ċelebranti u n-nies hemmhekk li huma tar-raħal qegħdin għall-kub tejjhom xi wħud minnhom għax ġej il-baldakkin. Dak waqt Corpus Christi. Waqt Corpus Christi l-purċissjoni ta' aħna Parroċċa Sant'Anna. Imma n-nies kienu joħorġu qsari bħal l-irħu l-oħra. F'ċertu rħula jitfaw kienu il-weraq tar-rant. Tajjeb. Imma aħna peress li konna raħal żgħir anki il-vara tagħna ta' Sant'Anna, l-antiki kienu jgħidu li flok jagħmlu bukketti tal-fjuri. Għaliex le kienu jagħmlu l-olliq salvaġġ. Għax ma kellhomx flus biex joqgħdu jixtru l-fjuri. Tinsiex li daw kienu nies foqra. Meta kienet issir elezzjoni bil-kemm ma kienx ikollhom vot. Għax biex ikollok vot inti ikollok ċertu dħul finanzjarju. Jew għandek proprjetà. Daw kienu nies foqra. U għalhekk jiena inħobbhom il dan nies għaliex fit-tfuliti dawn in-nies qatt ma xelfu idejhom mal-liġi, qatt ma kont tisma' xi ħadd minn Witilajn li mar il-qorti, għaliex kienu jirrispettaw lil xulxin, jafu il-lokal kif inhu. Dak jiena. Hemmhekk il-munxar ta' Witilajn fuq wara u dak ta' tifel. Naħseb jiena għalhekk qed jiena qabel li jiena stajt nikteb dawn il-kodba x'jien trabbejt f'dan l-ambjent li nafu. Jien naf lil missieri li kien imur jgħidilha ġew sara ħammur naqbad 5 basktijiet rizzi f'tabqatajn. U jqasmuhom, pereżempju jekk toħroġ tistat biex xolfa ma kull sanna rattella s-serran. Daqs kemm kien hemm ħut. Jekk kien hemm, però mbagħad konna nirrispettaw, ma kinux ħajqbdu jitfgħu xi landa ta' żejt il-baħar. Ġifieri aħna konna nirrispettaw li l-port kien riżorsa li tirrispetta għax qed trawhem il-ħut. Tiftakru inti żmien li meta pereżempju jiena nħobbhom ħafna dar rakkonti u missieri kien jirrakkonta li ħafna li pereżempju anke żmien il-gwerra, pereżempju ta' ma' ġenbhom tagħmel ħobża għax huma kellhom l-eliqi tu xi ħaġa tal-patata jew tiftakru da żmien. Nannu tiegħi fil-gwerra kien batuh refuġjat evakwaw lil Witilajn għax kienu Italjana jinvadu lil Malta u peress li huwa baxx Witilajn, il-port ta' Witilajn, aħna ngħidu l-port ta' Witilajn, il-port ta' Witilajn Marlon huwa kollu baxx. M'hemmx irtu. Fil-fatt hemmhekk rajna lin-nies ukoll anke mixjin proprju. Kollu baxx. Mela allura kien ikun post tajjeb biex jinvadu ħalli jinżlu mingħajr ħafna xkien għax ma trix tiddendel. Mela. Issa, evakwawh u kien jgħixu n-nanna tiegħi u n-nannu u tfal tiegħu ġew orfa tat-tiben ħaż-żebbuġ fl-Eliqi. Imma mbagħad talab
biex jiġi eżentat u jintbat lura Whiteline biex jaqbad il-ħut. Ġifiri U fl-istess l-ħut żmien tal-gwerra. Waqt il-gwerra, fl-eqel tal-gwerra. U l-ħut li kien jaqbad kien jieħdu l-pixkerija biex Fejn jgħin kien dak iż-żmien? il-port il-kbir. Il-Port il-Kbir, Il-belt. l-istess fejn millum. Għaliex l-ammiral kienu jħallu l-sajjeda Mara biex tieħdu ta' dak Whiteline. Tajjeb, li qed ngħinu fl-isforz biex ma mmutux bil-ġuħ, biex nitimgħu nies minn irħula oħra. All right? Li kienu jaqbad darba qabad 4 klip il-baħar. Ir-raġuni kienet li Malta kienet indawra bil-barbed wire. U allura n-nies ma setax tinżel ma xtajta u l-ħut beda jitrawwem u beda jersaq il-ħut kbir. U l-ħut qabadhom u ħadhom il-pixkerija, ġibet il-karru wara daru. Dan huwa wiġi. Mi Whiteline, tara dak huwa kajjek, dak wiġi il-ballarin. Dak huwa razza qadima minn Whiteline. L-Ingliżi kienu l-sajjieda ħalluhom jużaw il-lanċa tal-ammiral biex mill-birgu jaqsmu l-port, ħalli l-pixkerija jidħol il-ħut u jitimgħu lin-nies Maltin bil-ġuħ. Ħalli jipprovdu l-ikel. Ġifieri huma kellhom eżenzjoni s-sajjieda, il-bdiewa kellhom eżenzjoni ma jiġġildux. Imma min inqabad bħalna bħal-familti li evakwawhom ħallhom imorru lura. U li hija xi ħaġa onoruża. Onoruża. Niftakar li nannu jgħid li dar ajruplan Ġermaniż għalihom biex joqtolhom. Daw il-pajlis Ġermaniżi kienu jduru mhux biss fuq il-bdiewa li qegħdin fl-eli, imma anki s-sajjieda li qegħdin fuq il-baħar. U daħlu ġoħar. Hawnhekk x'qed naraw? Hawnhekk qed naraw il-Vara ta' Sant'Anna fl-1947. Dik meta il-Vara ta' Sant'Anna u dik ħanitkellem dwarha, dik saret Fortizej, viċin Bolzano, u ġiet imħallsa minn nies tar-raħal u hemmhekk fl-1947 u kienet importanti Marlon għax il-Vara ta' Whiteline ġiet mill-port il-kbir telqet mill-Marsa fuq barkun tal-militari. Għattowa ġo kaxxa, ġabuha bil-baħar u meta fis-snin 70 il-Vara ta' Sant'Anna ġiet indurata, in-nies tar-raħal iddeċidew li terġa' tiġi bil-baħar. U marru jilqawha fomm il-port bil-opri tal-baħar. U dik hija parti sabiħa mill-istorja għax ittina identità. Biex nkun issa nerġa' naqgħod naqra mal-event li għandkom anke biex tiġbru mal-attività biex tiġbru r-ritratti. Ma semmejniex naqra iż-żminijiet li qed tfittxu sal ma' żmien. Kull ritratt mhux tal-bieraħ ta' imma jekk huwa qed immorru mis-snin 80 iktar 70 lura, snin 60, 50, anki min ikollu xi ħaġa li qiegħda ġo inkwatru bil-ħġieġ iġibu u ħajjinata dak ir-ritratt lura dak il-ħin. Eżatt, għax l-università ħajġibu l-scanners. Jiġifieri u din l-attività sa ssir propju nhar il-ħamis li ġej sewwet tajn? Iwa, min għandu jiġi jibbukkja stejjer minn Whiteline issiba fuq Facebook. U għadin naraw bħalissa hija m'għandux minu għaliex jaħsibha wisq għax kważi ġa mimlija. Il-ħamis li ġej ġifieri Iwa, ir-rispons kien fenomenali u daturi li n-nies il-Maltin iridu jiċċelebraw l-affarijiet Maltin. 100%. U din, per eżempju, Whiteline, konna magħrufin għal granita li għamel Rużar tal-Gabbana, ġifieri daw in-nies mill-irħula tal-akwati minn ħaż-żabbar iż-żejtun. Kienu jiġu għal-granita propju ta' Rużar. U f'liema parti, diet naraw, din il-Gabbana ta' Rużar. Fejn qiegħda dik? Dik fil-pjazza ta' Whiteline. Fejn hemm jiġifieri l-bandli biex niftehmu? Le, quddiem il-Knisja. Għadhem dik il-Gabbana jaqgħu. Inbidlet imma m'għadix kif kienet qabel. Imma hemmhekk Rużar jidher fuq ix-xelluk. l-antenati tiegħu li huma wkoll Whitelinein qed jgħiduli li kien iġibulu l-bdiewa l-kannestri tal-lumi. Ġifier mhux trab tal-lumi ta' marra. Lumi ta' vera. Lumi ta' vera. Jasruh u kellu riċetta tiegħu biex kienu jixtru blokok ta' silġ, u mbagħad ikkisser is-silġ
u jdawru bl-imrat tal-idej, jiġifieri dan mhux bil-magna tal-lum, jiġifieri artiġjanali. Użur. Għalla ħares isir illum, da għaxħax kemm ikun oli. U kemm jinżlu nisali. Imma jien niftakarni kien il-flus biex meta mmur nisma' qudies wara immur nieħu granita tal-lumi. Di ummok li din naraw. Le, din hija Pawla Merċieqa. Kombinazzjoni l-kuġina Tommi. Il-kuġina Tommi għaliex homma ma' nanni iżżewġet lill-oħ Tommi Rosina li kienu ta' familja bdiewa. Daw, il-familja tagħna kellna isqof fil-familja, l-isqof Darmanin tal-Kenja. Dak jiġi l-kuġin Tommi. Tajjeb, dak minn Witilajn propja, mbagħad marru ħażabbar ġewħut minnhom. Imma Pawla Merċieqa Witilajnija għax taf xi ġrali, lejt ngħid il-min ħan nistaqsi. U kienet ma' ġenbi u mhux qed ninduna li di kienet miniera ta' erf. U meta mort għand it-Sija Pawl, konna ngħidilha Sija ma kienx Sija, ma konna ngħidilha Sija Pawl, it-tarif li kienet ittini kemm huma sbieħ. Sa pereżempju għandi l-lista qegħdin f'dal ktibpaw fil-Maltin tajjeb dal-ewwel volum li inkludejt kapitlu dwar Witilajn jismu Pinta Gambli Borma Baqta. Għaliex? Għax il-Gambli kien jinbih bil-pinta bħala qies. U l-baqta il-baqta bl-Ingliż jgħidu la curd qabel ma ssir irkotta jew ġbejniet. Alright, baqta. Baqta. Kienu jiklu l-baqta bil-ħobs. U kienu jiġu n-nies familja ta' Karxitu, mit-triq tar-Ramla. Jew n-nies imorru għandhom jixtru l-baqta. U allura anki l-ikel tagħna kien ikun frisk. U Pawla tatni l-lista tas-sajjieda u l-opri tal-baħar x'kellhom qabel il-gwerra. Li hija għodda essenzjali biex meta nibnu il-memorja ta' dawn il-familji insibu l-antenati tagħhom. U xi ħadd x'imkien jgħid li għandi dan ir-ritratt bil-kajjek jew bil-luzzu tan-nannu u bekk nagħmlu kolaġġ ta' ritratti. U dik hija nisġa. Pereżempju n-nies tal-Mel ħadni kif kellimt ħabib tiegħi miż-Żejtun tal-familja tal-Pajka u perezz li jien għamil ċida bil-fom ma' missieru li għandu żmien illum, beda jispjegali peress li ma kienx hemm toroq mad-dawra ta' Witilajn, kif kienu jgħaddu bl-ixkejjer tal-melħ miż-żonqor biex jaslu ż-Żejtun. Jiġifieri hemmhekk tikun historical geography jgħidula li inti tidentifika l-postijiet li kellhom f'dak iż-żmien ċertu użu. Tajjeb, li llum inbidel biex meta titraċċhom tibda tifhem eżattament l-attività soċjali ta' dak iż-żmien. U dan ix-xogħol jista' jiġi applikat għal postijiet oħra. Pereżempju jekk aħna ngħidu Santa Luċija li huwa bini ġdid ta' snin 60-70, però hemmhekk lejn Widgarnaw kellek attività rurali. Steve, nistgħu nagħmlu żewġ programmi għaddejjin, kien ma taf kemm ilhom ixejrunna idejhom ta' parsi mhux qed narawhom aħna. Ma rajnihomx. Ta' parsi ma rajnihomx. Imma grazzi Steve, mela għal dawk kollha li huma interessati nhar il-ħamis li ġej iridu japplikaw għattinna u ġveri. Online jidħlu fuq il-stejjer minn Witilajn. Sibuha fuq Facebook, u mbagħad għandkom l-application importanti l-isem kuljum u l-email. Biex huma l-università jiġu reġistrati mal-università. Id-diskors tiegħi huwa ħajkun madwar 3 kwarti, ħanagħmel preżentazzjoni biex jiena nħajjar lil ħadd ieħor bispunti u ħanejt x'nistgħu niġbru. Processiv. U grazzi wkoll ta' dal-ħafna xogħlijiet u dal-kodba li permezz tagħhom nistgħu ngħidu li ħaniġbru ħafna episodji li kieku ma ġbarthomx inti konna nitilfu. Li huwa parti mill-istorja ta' Grazzi lilkom tal-li ħallejtuni permettu li nwassal din l-attività għat-telespettaturi kollha. Huwa ta' onura lina li ġejta hawnhekk inti magħna wkoll. Grazzi Dr. Steve Borch. Minn hawnhekk ħanaddu għall-promo aħna nkunu magħkom minn ftit żgħira oħra.